David Stellini f'temp ta' sibotim nerġgħu niltaqgħu, dil-darba niltaqgħu għax nixtieq ovvjament inkun naf xi se tkun il-pożizzjoni tiegħek. Tkellimna nqas minn ġimgħa ilu. Il-fatt m'iniex ħaneqpa' diġà informajt lill-kap Dr. Adrian Delija u informajt ukoll il-President tal-Kamra Dr. Angelo Farrugia. Ara jiena ġejt minn Brussell sentejn ilu apposta biex nagħmel u nħaddan niprattika politika ta' għaqda nazzjonali, politika li ġġib ir-riżultati fil-ħajja tan-nies. Però mbagħad hawn grupp żgħir ta' nies li jridu dik li nsejħilha politika simbiotika. Ġifieri politika tal-arena fejn għandek żewġ gladjaturi jiġġieldu bejniethom, għandek gladjatur żgħir li għandu support xi ftit jew żgħir, mbagħad għandek gladjatur kbir li għandu support ħafna ikbar. Simbiotika għalfejn? Għax il-politika għal-gladjatur il-kbir għandu bżonn ħafna lill-gladjatur iż-żgħir, għax inkella ma jeżistix. Il-gladjatur iż-żgħir għandu bżonn jiġġieled mal-gladjatur il-kbir u għandu bżonn li jistigah, jipprovokah lill-kbir biex iżomm lis-supporters tiegħu happy. Naħseb li l-Partit Nazzjonalista jrid joqgħod ħafna attent li ma jaqax attentazzjoni li jidħol f'dik l-arena. Għandu jibqa' il-barra minn dik l-arena x'qatt ma ħajjerbaħa. Li inti tħossok ħuta barra l-ilma fis-sistema politika Maltija. Il-partiġaniżmu ma jogħġobnix. Il-fatt li jiena membru parlamentari part-time u provajt kemm il-darba insib xogħol ma' kumpaniji kbar u jgħiduli li jiena jixtuqu jimpjegawni imma il-fatt li qed fil-politika ma jimpjegawniex għaliex għax il-politika partiġana tista' tagħmilhom ħsara lilhom ukoll. Ġifieri ma jixtuqux ikunu assoċjati mal-politika. Xi ħaġa li weġġetni wkoll kienet li numru ta' nies jgħidulek ma rridx niċċappas mal-politika meta l-politika li hija xi ħaġa nobbli. U allura ġiet elezzjoni tal-Parlament Ewropew, il-Partit Popolari Ewropew bħal partiti kollha fil-Parlament Ewropew issa huwa mument ta' tranzizzjoni għalihom, mhux biss jitilqu MEPs antiki u jiġu oħrajn ġodda, imma wkoll ikun mument fejn jinbidlu il-posts, allura jkun hemm dik ir-reshuffle. Allura huma talbuna qalu li inti issa għandna l-moment, inti lest li tiġi u jiena ddeċidejt li mmur lura. Anke minħabba l-fatt kif qed ngħidlek li nixtieq inħaddam politika ta' għaqda, però s-sistema f'Malta mhijiex kondusiva ma tħallinix naħdem b'dak il-mod. Ħriġt messaġġ ta' apprezzament għal fatt li kandidat għall-Laburista mill-Għawdex telet fil-lista tas-sit parlamentari. L-ebda esperjenza f'ħajti mu ser tibdel dak it-tifel li trabba ġol irħula ta' Sannatu ta' Kerċem, jilab bil-ballu ma' sħabu, ħafna minnhom by the way huma laburisti u baqgħu laburisti u għadna ħbieb kbar ma' xulxin. Jiena dejjem kont persuna tal-għaqda, issa qiegħed nenfasizza ħafna u ħanser inkompli nenfasizza anki meta nkun naħdem fl-istrutturi tal-Unjoni Ewropea għall-għaqda nazzjonali. Jiena jekk xi ħadd jiġi fuqi u jkollu bżonn l-għajnuna tiegħi, inkluż Josien, inkluż Roberta Mezzola, David Casa, inkluż kulħadd, għal xi ħaġa li tista' tagħmel differenza fil-ħajja tal-poplu Maltu Għawċi u nkun nista' ngħin mill-Parlament Ewropew mill-PPE, għax il-PPE wkoll għandu għal qalbu l-interessi tal-Maltin u l-Għawċin, jiena ngħin bil-qalb kollha.